L-investiment mill-Brażil kien tħabbar l-ewwel darba minn Lorenz Gonzi fi frar li għadda lejlit l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Dakinhar Lorenz Gonzi kien qal li kumpanija kbira ħafna Brażiljana kienet ser iżżarma minn pajjiż ieħor u tiġi f'pajjiżna. Din il-kumpanija Brażiljana raġiet issemmit il-ġimgħa filgħaxija waqt id-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja politiċi. Skont ma qal Lorenz Gonzi nhar il-ġimgħa, din il-kumpanija ilha diġà sena topera f'Malta u wara li skont huwa ċaqilqet il-headquarters tagħha mill-Brażil għal Malta. Fuq il-bażi ta' din id-dikjarazzjoni One News is-sibt bagħat sensiela ta' mistoqsijiet l-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar din il-kumpanija. Tlabna dettalji speċifiċi dwar meta saret ir-relokazzjoni tal-kumpanija f'Malta, kemm għamlet investiment sa issa, f'liema qasam topera, kemm qed tħaddem nies bħalissa u f'liema lokalità jinsab l-uffiċċju tagħha. L-unika tweġiba mogħtija kienet li l-kumpanija ddeċidiet illi tirriloka l-uffiċċji tagħha f'Malta fid-dawl ta' dak li kien għaddej fil-Libja biex tikkoordina minn pajjiżna proġetti ta' kostruzzjoni fl-Afrika. Wara din it-tweġiba s-sibt war nofsinhar One News reġa' għamel kuntatt mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn tlabna dettal bażiku l-isem tal-kumpanija Brażiljana. Madana kollu iktar minn 48 siegħa wara dan id-dettall bażiku baqa' ma jingħatax. L-attitudni tal-Gvern li qed jagħmel minn kollox biex ma jagħtix dettalji dwar din il-kumpanija qed jqanqal mistoqsijiet dejjem ikbar dwar id-dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru fuq dan is-suppost investiment mill-Brażil.